F'kumenti li tal-Net News, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello spjega l-proċess ta' tesserament li bħalissa jinsab fl-aqwa tiegħu. Dan hekk kif eluf ta' tesserati qegħdin jaraw li jinsabu f'konforma mar-regolamenti elettorali sabiex ikunu jistgħu jipparteċipaw f'elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Charles Bonello saħaq li r-reġistru tat-tesserati ser ikun qiegħed jagħlaq 10 ijiem qabel id-data tal-elezzjoni. Dan ifisser li daw kollha li għandhom bżonn jiċċekkjaw dwar il-pagamenti ta' tesseri blura għandhom jagħmlu dan immedjatament. Ovvjament iktar ma jgħaddi żmien iktar nirrankaw fit-tiġdid ta' tesserament, nieħu gost nara nies illi jiġu sabiex jiċċekkjaw jekk għandhomx xi snin illi mhumiex imħallsin u f'dak il-każ iħallsu t-tessera tagħhom għaliex kollox jorbot illi 10 ijiem qabel ma ssir l-elezzjoni sabiex jiġi elett kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, il-lista ta' tesserati tiġi iffriżata u allura f'dak il-ġurnata min ikollu tessera mħallsa ikun jista' jivvota, min ma jkollux tessera up to date imħallsa ma jkunx jista' jivvota u allura ma jkun jista' jsir xejn f'dak il-perjodu. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li hemm żewġ modi kif wieħed jista' jara li għandu kollox konformi, dan billi jidħol fuq is-sit tal-Partit Nazzjonalista online jew inkella jżur id-dar ċentrali tal-partit mid-9 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija. Biex tiċċekkja jekk inti għandekx it-tessera tiegħek updated, tista' tidħol fuq is-sajt tal-partit pn.org.mt u hemmhekk ħatara mill-ewwel kaxxa fejn tista' tiċċekkja l-istat tat-tesserament tiegħek, jekk intix updated, jekk għandekx snin neqsin mhux imħallsin u hemmhekk itik ir-riżultat. Jekk inti ma tasalx li tiċċekkja minn hemmhekk, tista' tċempel id-dar ċentrali jew tiġi d-dar ċentrali. Id-dar ċentrali għandu numru ta' volontieri li qegħdin ikunu hawnhekk mit-tnejn sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija biex jiċċekkjawlek l-istat tat-tesserament tiegħek kif ukoll jirċievu ħlas għat-tesserament tiegħek. Kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija. Bħalissa l-proċess tal-elezzjoni ta' ħatra ta' kap jinsab fil-fażi ta' due diligence.